Dan hu mument li ddefinixxa l-għaqda u l-valuri tal-poplu Malti u għal-mument li nadattaw biex noħolqu dinja aħjar li tista' tkun aqwa minn dik li konna fiha ftit tal-ġimgħat ilu. B'dawn il-kliem ta' kuraġġ il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela innota li dan iż-żmien ta' sfida reġa' fakkarna f'dawk il-valuri l-aktar importanti f'ħajjitna fosthom is-saħħa. Dan il-mument wera kemm kulħadd huwa ndaqs. Kemm kulħadd huwa ndaqs għaliex mhux kwistjoni ta' kemm għandek flus, kwistjoni li għandek is-saħħa, kemm għandek familja illi tappoġġjak, kemm inti fuq kollox tħares lil ħadd ieħor, kemm tibżal ħadd ieħor, kemm ma tkunx egoist ma' ħadd ieħor, kemm taħseb f'ħadd ieħor qabel taħseb fik. U dawn huma minn din l-episodju ikraħ ukoll li għaddejjin minnu valuri sbieħ li reġgħu ħadu l-ordni tal-prijorità li suppost kienu fiha. Hawnhekk il-Prim Ministru Abela għamela ċara li lockdown totali hija l-aktar ħaġa li ma jixtieqx isseħħ f'pajjiżna u li dan huwa żmien ta' sagrifiċċju għalina l-koll. Spjega li jekk kulħadd jobdi r-regolamenti tal-awtoritajiet tas-saħħa u ma joħorġux ħlief għal bżonn dan iż-żmien ta' sfida ma jdumx ħafna ma jgħaddi u nerġgħu nibdew ingawdu l-ħajja li kellna sa ftit tal-ġimgħat ilu. U jekk mhux se nobdu r-regolamenti llum, se nissugraw illi fis-sajf nkunu għadna bir-restrizzjonijiet. Nobdu llum ħalli ngawdu s-sajf. Ma nobdux illum ma ngawdux sajf. Daqstant hija sempliċi s-sitwazzjoni. Dbatija prinċipali u sitwazzjoni taqsim il-qalb għal ħafna hija nuqqas ta' komunikazzjoni fiżika mal-anzjani u nies meqjusa vulnerabbli li minħabba miżuri ta' prekawzjoni li kellhom jittieħdu issa qed ibatu s-solitudni. Ejja nagħmluhom ħalli dan il-mument jgħaddi kemm jista' jkun malajr. Anka dak il-persuni li qed ikollhom imorru x-xogħol u jgħixu ma' persuni ta' aktar minn 65 sena, żommu social distancing, ġo d-dar stess, ġo r-residenza, żommu id-distanza. Il-Prim Ministru tenna li minkejja kollox jemmen li f'dan iż-żmien aħna skoprejna realtajiet sempliċi li jagħtu pjaċir bħal aktar ħin ġewwa jew ikliet żgħar mal-familja d-dar. Għalhekk temm messaġġ ċaru ta' kuraġġ biex wieħed jadatta u ma jdumx. Dan hu mument li naddattaw, jerġa' jiġi l-mument illi morru għad-dinja li tkun forsi ftit differenti ftit aħjar ukoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.